Il-Gvern ippubblika d-deċiżjoni ta' Tribunal ta' Arbitraġġ Internazzjonali dwar il-proċeduri bejnu Steward Healthcare brabta mal-konċessjoni ta' 3 sptarijiet, San Luqa, Keren Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Skont id-deċiżjoni il-kuntratti tqiesu bħala nulli daqs li kieku qatt ma saru, b'effett ta' sentenza tal-Qorti tal-Appell fil-kawża miftuħa mill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Il-Tribunal ikkonkluda li skont il-liġi Maltija iż-żewġ partijiet għandhom jitqiegħdu fil-pożizzjoni li kienu fiha qabel ma ffirmaw il-kuntratti. Mis-sentenza joħroġ li bekk it-Tribunal ċaħat it-talbiet ta' Steward għal ħlasijiet ta' 148 miljun euro, inkluż 100 miljun euro bħala penali ta' terminazzjoni u rifużjoni ta' self mal-Bank of Valletta. Fis-sentenza tagħhom ta' madwar 200 paġna, l-arbitri konkludew li la darba l-kuntratti kienu nulli ma setgħux jiġu nfurzati obbligi jew xi forma ta' kumpens kontrattwali. Fl-istess ħin, il-Gvern ma ntalab xi ħallas kumpens lil Steward għal investiment jew servizzi li lin minn dak diġà mwettaq. Iżda kien ordnati ħallas 4.8 miljun euro bħala bilanċ wara kalkolu dettaljat. Il-Tribunal ikkonferma li l-flus li ħareġ il-Gvern marru għal servizzi ta' saħħa u mhux għal investiment fl-isptarijiet u l-Steward qatt ma rnexxilha tikseb finanzjament biex twettaq xogħlijiet kapitali. Skont id-deċiżjoni, il-Gvern ħallas l-Steward total ta' 884.6 miljun euro għas-servizzi tas-saħħa u għal ħlasijiet tal-ħaddiema matul is-snin tal-konċessjoni, filwaqt li l-benefiċċji li l-Gvern irċieva ġew stmati 889.4 miljun euro. Il-Tribunal ma sabx frodi, iżda nota li kien marbut bis-sentenza tal-Qorti tal-Appell li diġà kienet iddikjarat il-ftehim null minħabba ksur tal-att dwar l-artijiet tal-Gvern. Fl-argumenti tiegħu, il-Gvern insista li s-sentenza tal-Qorti tal-Appell fil-każ ta' Dr. Delija kienet finali u revokabbli. Id-deċiżjoni ta' Tribunal Internazzjonali tal-Kummerċ hi finali taħt il-liġi Maltija u dik internazzjonali. Il-Gvern qal li bħalissa qed janalizza l-passi li jmiss flimkien mat-tim legali tiegħu waqt li qal li hu marbut b'diversi ordnijiet kontra xi kumpaniji ta' Steward fuq talba ta' kredituri.